Eżis tfal, din l-ittra se wassalilkom fl-ewwel ħadd tal-Avvent. Iż-żmien li se jwassalna għall-festa tal-Milied. Il-Milied huwa rakkont tal-ħajja ta' żewġ persuni li nbidlu għall-aħjar biex iħallu lil Ġesu jidħol f'ħajjithom. Dawn huma Marija u Ġuseppi. Anki aħna bħal Marija u Ġuseppi irridu inħallu li ssir bidla fina biex ikun jista' jidħol Ġesu fil-ħajja tagħna. Kemm hi xi ħaġa kera meta l-bniedem ma jkunx irid jinbidel għall-aħjar. Min jagħmel hekk jiġrilu bħall-ilma li meta jieqaf xi ħofra wara li jgħaddi ftit ta' żmien jibda jinten. Imma l-ilma li jibqa' dej jibqa' nadif u sabiħ. Normalment il-bniedem iħobb ibiddel, pereżempju l-ħwejjeġ li jilbes, il-postijiet fejn imur, li kelli jiekol u oħrajn. Fil-fatt il-ħajja tagħna dejjem tinbidel aħna u nikbru. Imma ġieli jkun hemm mumenti fejn bidla iddejjaqna jew tbeżżana. Bħal pereżempju meta jkollna nbidlu l-iskola, nitilqu l-ħbieb, l-għalliema, l-ambjent u affarijiet oħra. Dan joħloq fina ċertu biża' għax ma nkunux nafu x'se nsibu. Din il-biża' tista' ma tħallinix ninbidlu għall-aħjar. Dan jista' jiġri fuq livelli differenti. Bħalma kif diġà semmejna, wieħed faċli jidra ħbieb, skola u affarijiet oħra. Hekk ukoll huwa faċli ħafna li wieħed jidra jagħmel affarijiet li mhux daqshekk tajbin. Bħal pereżempju jgħid kliem ieħor jew jaħseb fih innifsu biss. Meta jiġrilna hekk, din issir xi ħaġa li nibdew nagħmluha bla ma nindunaw. U hekk flok inkunu qed ninbidlu għall-aħjar, inkunu qed ninbidlu għall-agħar. Sfortunatament, dan jista' jiġri lilna wkoll fil-ħajja tagħna bħala nsara. Meta konna iżgħar, tant konna nħobbu lil Ġesu. Konna nitolbu bil-qalb, infittxu li mmorru l-quddies, immorru bil-qalb għal katekiżmu, neħdu gost nisimgħu xi waħda mill-istejjer li qal Ġesu. Immissa li qed nikbru, għadna nħobbuh lil Ġesu. Jew qed jiġrilna li qed niddejqu nitolbu, immorru l-quddies, nattendu l-lezzjonijiet tal-katekiżmu u nisimgħu it-tagħlim ta' Ġesu. Jista' jiġrilna wkoll li dawn l-affarijiet forsi qegħdin nagħmluhom bil-fors u mhux bil-qalb kif jixtieq minna Ġesu. Qegħdin nagħtu bidu għall-Avvent. Dan huwa żmien sabiħ li fih nippreparaw lilna nfusna għal festa sabiħa ta' Ġesu Bambin. Imma huwa żmien tajjeb ukoll biex wieħed jara x'jista' jagħmel biex ikun aħjar. Il-Bibja tgħidilna li meta Ġesu sar bniedem, il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. Għalhekk jien nixtieq li dan il-milied ikun esperjenza qawwija li fiha dan id-dawl ta' Ġesu iħeġġiġna biex ninbidlu għall-aħjar. Tant Ġesu jixtieqna ninbidlu għall-aħjar li joffrilna l-għajnuna tal-Ispirtu Santu li rċevejnieh fil-magħmudija tagħna u li se nerġgħu nirċevuh b'qawwa akbar fis-sagrament tal-Kriżma. Għalhekk, f'mumenti li fihom nindunaw li maħniex ninbidlu għall-aħjar, ma rridux naqtaw qalbna, għax nafu li għandna l-għajnuna tal-Ispirtu Santu li jinsab fina u li jrid jgħinna nerġgħu nibdew mill-ġdid. Dan l-Ispirtu kien ukoll f'Marija li bil-qawwa tiegħu ħalliet li jitwieled fiha Ġesu. Hekk jiġri lilna wkoll jekk aħna niftħu qalbna l-Ispirtu ta' Ġesu. Jammar f'qalbna u hekk jgħinna nkunu aħjar fil-ħajja tagħna. 50 sena ilu fil-Knisja kien hemm mument sabiħ meta l-Papa ta' dak iż-żmien sejjaħ lill-isfijiet kollha tad-dinja biex jiltaqgħu flimkien fil-Vatikan ħalli bħala rajja jaraw kif l-insara tad-dinja kollha jistgħu jgħixu aħjar fuq it-tagħlim ta' Ġesu. Dan kien mument qawwi tal-Ispirtu Santu, tant li t-tagħlim li ħareġ dak iż-żmien għadu jgħozza llum. Pereżempju, fejn qabel il-quddiesa ma kien jifhimha ħadd għax kienet bil-Latin,
illum issir bil-lingwa tal-post biex hekk kulħadd ikun jista' jieħu sehem fil-quddiesa u jifhem dak li jkun qed isir u jingħad. Dak iż-żmien kienu biss is-saċerdoti li jgħallmu u jmexxu l-affarijiet tal-Knisja. Minn dak iż-żmien il-lajċi wkoll bdew jagħtu s-sehem tagħhom fil-ħidma tal-Knisja. Pereżempju, illum għandna rġiel u nisa jew żgħażagħ li jgħallmuna l-katekiżmu, li jqarbnu fil-Knisja u anki jmorru jqarbnu lil morta fid-djar. Hemm bżonn li nkunu deċiżi li ninbidlu għall-aħjar. Din il-bidla għall-aħjar trid issir l-ewwel nett bejnietna bħala nsara fil-mod kif niċċelebraw il-quddiesa li huwa l-iktar mument sabiħ fejn niltaqgħu ma' Ġesu u nħalluh ikun ġewwa fina. Għalhekk irridu nagħtu aktar attenzjoni meta nisimgħu il-kelma t'Alla. Ħalli nħalluha tidħol fil-fond ta' qalbna u tigwidana fil-ħajja tagħna. Din il-bidla l-aħjar titissur ukoll meta niġu f'kuntatt mal-oħrajn. Fost dawn nistgħu insibu min mhux bil-fors għandu f'qalbu lil Ġesu. Anzi, iġibu ruħu b'mod li juru li ma jridux jagħtu każ it-tagħlim tiegħu. Dan m'għandux jaqtalna qalbna, imma b'ħafna mħabba ma nibżgħux nagħmlu t-tajjeb u nkunu ta' eżempju għalihom. Dan żgur li jġib bidla l-aħjar anki fl-ambjenti fejn inkunu. Hija ħaġa tajba li fil-Knisja u Malta għandna kummissjoni djoċesana ta' tfal b'rappreżentanza ta' tfal Maltin u issa qed jitwaqfu wkoll kummissjonijiet ta' tfal fil-parroċċi tagħna. L-iskop tagħna hu li jgħinu t-tfal kollha ta' Malta jilqgħu il-messaġġ ta' Ġesu u hekk ilkoll flimkien ninbidlu għall-aħjar. Inħeġġiġkom biex dan iż-żmien tal-Avvent tużawh tajjeb. Ejjew ilkoll nistiednu lil Ġesu jiġi jammar fil-qalb tagħna. B'Ġesu fina, żgur li fl-ambjenti tagħna ikunu jinħassu iktar l-imħabba u l-ferħ li hu biss jaf jagħti. Eżis tfal, fl-eluq ta' din l-ittra nibgħat fuqkom il-barka pastorali tiegħi.